Kmieni l-ħamis filgħodu, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo ħalla pajjiżna lejn il-Libja għal diskussjonijiet li ffokaw fuq l-immigrazzjoni. Kollox kienet jindika li l-Prim Ministru Robert Abela kellu jkun fuq din l-istess titira, iżda hu baqa' Malta minħabba li spiċċa maqbud fis-sitwazzjoni tal-Covid li ħafna jiddeskrivuha bħala waħda li qed taħrablu minn taħt idejh. Net News kien żvela li tlieta filgħodu delegazzjoni Maltija niżlet il-Libja sabiex jimbdew il-preparamenti għal din iż-żjara. Sorsi qrib Kastilja spjegaw ma dan l-istazzjon li waqt il-laqgħa tal-Kabinett ta' tlieta filgħodu Evarist Bartolo ħadaqqat tabla ħabel mal-Ministri għaliex skont dak li qal u biss qed jitkellem dwar l-immigrazzjoni. L-istess sorsi sostnew li d-deċiżjoni sabiex issir din iż-żjara ittieħdet sabiex il-Gvern jagħti x'jifhem li qed jirreaġixxi għall-kriżi li ġabet l-influss tal-immigranti tal-aħħar jiem. Dan l-istazzjon ikkomunika mal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin fejn saqsejna jekk tistax tingħata konferma jekk fuq it-titira li ħallit Malta għal-Libja apparti d-delegazzjoni Maltija mmexxija mill-Ministru Evarist Bartolo kienx hemm persuni li ma jiffurmawx parti mid-delegazzjoni. Staqsejna min huma dawn it-terzi persuni u għaliex se jkunu fuq it-titira. Sissa Net News għadu mingħajr risposta. Rapporti fuq mezzi oħra saħħu li l-Ministru mar il-Libja bord ajruplan tal-Gvern tat-Turkija Bartolo kellu jasal lura Malta fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Matul l-aħħar jiem eskalat il-kriżi tal-immigrazzjoni li ġabet magħha influss kbir f'pajjiżna, inkluż persuni li riżultaw pożittiv għal COVID-19. Din il-kriżi tal-immigrazzjoni ġabet rabja għall-Gvern b'mod partikolari għall-Prim Ministru kif ukoll għal Evarist Bartolo beluf ta' Maltin isejħu għar-riżenja tiegħu. Mill-bidu tas-sena sa Lulju diġà waslu Malta 1940 immigrant.